26 ta' Ġunju San José Maria Escrivá. Saċerdot għex bejn l-1902 u l-1975. Dan il-qaddis twilet f'Barbastro, Spanja, fid-9 ta' Jannar. Kien ordnat saċerdot ta' 23 sena fit-28 ta' Marzu tas-sena 1925. Meta kien Madrid fit-2 ta' Ottubru tas-sena 1928 waqqaf l-Opus Dei, mod ġdid kif l-insara jistgħu jitqazzu fid-dinja bix-xogħol ordinarju tagħhom u twettiq ta' dmirijiet personali, familjari u soċjali tagħhom. Hekk huma jsiru l-ħmiera ta' ħajja nisranija qawwija fl-ambjenti kollha. Fis-sena 1930 estenda l-opra tal-Opus Dei anke man-nisa. Fi Frar 1943 waqqaf is-Soċjetà Saċerdotali tas-Salib Imqaddes magħquda inseparabbilment mal-Opus Dei. L-Opus Dei rċeviet l-approvazzjoni tas-Santa Sede f'Ġunju tas-sena 1950. San José Maria imexxa u ħabrek biex l-Opus Dei jinxteret mad-dinja kollha b'talb kontinwu, penitenza u bil-prattika tal-virtujiet kollha. L-er u ċ-ċentru tal-ħajja interjuri tiegħu kien is-sagrifiċċju tal-Quddiesa, kien konxju ħafna li hu iben ta' Alla, espressa fil-preżenza kontinwa ta' Trinità Qaddisa li qanqlitu biex ifittex li jidentifika ruħu ma' Kristu f'kollox, li jgħix devozzjoni qawwija lejn il-Verġni Marija u San Ġusepp u li jgawdi ħbiberija kontinwa u kollha fiduċja mal-anġli kustodi. Monsignor Escrivá offra aktar minn darba ħajtu għall-Knisja u għall-Papa. Miet fl-età ta' 73 sena nhar is-26 ta' Ġunju tas-sena 1975 f'Ruma, fl-istess kamra fejn kien jaħdem dik l-istess sempliċità qaddisa li kienet il-karatteristika tiegħu tul ħajtu kollha. Il-fdal tiegħu jinsaq fil-Knisja prelezzjali ta' Santa Marija tal-Paċi f'Ruma fejn ħafna jmorru jitolbu fuq il-qabar tiegħu. Il-qaddis Papa Giovanni Paolo II iddikjarah beatu fis-sena 1992 u mbagħad iddikjarah ukoll qaddis f'Ottubru tas-sena 2002. L-Opus Dei li fl-1982 saret b'leratura personali hi imxerda fil-5 kontinenti u llum tottil fuq minn 60,000 membru fit-80 nazzjon. L-aktar ktieb magħruf tiegħu, It-Triq, jinsab maqlub ukoll għal Malti. Il-qaddis Papa Giovanni Paolo II hu magħruf sewwa għalkemm mexxa l quddiem l-għarfien mill-Knisja ta' eluf ta' qaddisin u beati ġodda. Xi wħud minnhom kellhom il-kawża għal kanonizzazzjoni ilha tistenna is-snin sħaħ. Oħrajn fittex li jħaffef il-proċess tagħhom minkejja li jgħixu fi żmienna bħal Beata Teresa ta' Kalkutta u José Maria Escrivá. Se naraw għaliex. It-talba tal-kolletta mill-liturġija tal-lum tikkonferma l-verità pproklamata mill-Kunċilju Vatikan II u b'referenza għal San José Maria Escrivá iżżid għatina li bl-interċessjoni u l-eżempju tiegħu nistgħu permezz tal-ħidma tagħna ta' kuljum niġu ffurmati fuq ix-xbija ta' Kristu Ibnek. Din il-petizzjoni tiġbor fiha it-triq tagħna fuq din l-art biex insiru aktar bħal Ġesu f'din id-dinja permezz ta' attività hekk familjari magħna bħax-xogħol. Id-dawl tal-fidi kabbar l-orizzonti tax-xogħol tagħna. Jagħmilna naraw li l-bniedem kien maħluq minn Alla u tqiegħed fil-ġnien tal-Eden biex jikkultivahu jżommu, Ġenesi kapitlu 2 vers 15. Id-dinja ġiet fdata lill-umanità bħala ġnien li għandu jiġi ikkultivat u murawwen kuljum, spazju, possibbiltajiet enormi.
li għandna niskopru u niżviluppaw għall-glorja ta' Alla u għas-servizz tal-aħwa. L-Ispirtu Santu huwa il-protagonist kbir f'din it-triq tal-qdusija fil-ħajja ta' kuljum, kif San Pawl jgħid lir-Rumani, irċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom ulied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier, Rumani kapitlu 8 vers 15. Hija karba, talba, li l-Ispirtu Santu jpoġġi fuq ix-xuftej tagħna u li nistgħu nirrepetu matul il-ġurnata. Pereżempju meta aħna nesperjenzaw ejja fl-attivitajiet professjonali tagħna u għandna nkomplu naħdmu. Il-fatt li nafu li aħna u li Alla għandu jimlina bil-kuraġġ biex nitolbu u nservu lil kulħadd u ma nibqgħux indifferenti quddiem dawk li jsofru minn diversi sitwazzjonijiet bħalma huma l-qatt jew xogħol insikur. Id-dawl tal-Ispirtu Santu iwassalna għand Ġesu li jiġi biex jiltaqa' magħna bħalma fittex lill-ewwel dixxipli ma' xatt ix-xmara ta' Ġenezaret. Huwa jidħol fil-ħajja tagħna bl-istess mod kif daħal fid-dgħajsa ta' Pietru u l-ħbieb tiegħu. U l-istess dgħajsa li rat falliment professjonali lejl sħiħ ta' taħbit bla ma nqabad ħut issir is-siġġu tat-tagħlim tal-imgħallem, il-post minn fejn juri il-misteri tar-renju ta' Alla. U f'dik l-istess dgħajsa tibda avventura sopranaturali, prefigurata mill-qabda mirakoluża tal-ħut. Il-preżenza ta' Kristu titrasforma x-xogħol tagħna, id-dgħajsa antika tagħna, fil-post fejn jaġixxi Alla. U dan jista' jsir b'ġesti li huma sempliċi imma mimlija bil-karità. Għajnuna lil kollega li nsibuha diffiċli li ngħinu, iżda jeħtieġ pariri pratiċi biex itemm il-ħidma tiegħu jew forsi ndedikaw ftit minuti lil xi ħadd jekk nafu li għandhom bżonnhom jitkellmu għax forsi fuq wiċċhom jidhru nkwetati. Il-mulej jitlobna nkunu strumenti f'idejh biex inġibu il-ferħ u l-paċi f'din id-dinja li tant nieqsa minnhom. Huwa jindirizzanna l-istess tedina li jagħmel lil Pietru aqdef il-barra fil-font u kalaw ix-xbik tagħkom għas-sajt. Luqa kapitlu 5 vers 4. Ix-xbiki din id-darba jintefgħu f'dak ix-xogħol mimli bil-grazzja divina sabiex jinħoloq lok għax-xhieda nisranija ta' għajnuna sinċira lil kollegi tagħna u lin-nies kollha taħt il-kura tagħna. Nistgħu niftakru hawn fl-istedina tal-Papa Franġisku. Din seħħet fit-22 ta' Settembru tas-sena 2013. Jgħid hekk: Meta l-isforzi tiegħek biex terġa' tħeġġeġ il-fidi fil-ħbieb tiegħek jidhru li huma għal xejn bħal l-isforzi tas-sajjieda tul il-lejl, ftakar li ma' Ġesu kollox jinbidel. Il-kelma tal-mulej imliet ix-xbiki u l-kelma tal-mulej tagħmel il-ħidma missjonarja tad-dixxipli tiegħu effettiva. L-Ispirtu Santu li jgħix magħna iħeġġiġna jekk nippermettulu biex nitfgħu fil-fond ix-xbiki tagħna, jiġifieri li nidħlu f'dawk l-orizzonti appostoliċi li aħna niskopru kuljum fil-familja tagħna, fl-ambjent professjonali tagħna, f'relazzjonijiet mal-ħbieb u l-konoxxenti. Il-mirakli se jiġu repetuti kif San José Maria qal meta Ġesu mar f'xatt il-baħar mad-dixxipli tiegħu ma kienx qed jaħseb biss dwar il-qbit tal-ħut. U għalhekk meta Pietru jaqa' fuq irkubtejh u umilment jammetti dbiegħat minni mulej għax jien raġel midneb. Il-mulej wieġbu tibżax minn issa l-qudiem tkun taqbad in-nies. Luqa kapitlu 5 vers 10. F'din il-ħidma ġdida tas-sajt jgħidilna San José Maria, il-poter u l-effettività ta' Alla se jkunu wkoll disponibbli. L-Apostli huma strumenti għal ħidma ta' staġib kbir minkejja in-nuqqasijiet personali tagħhom. Aħna wkoll għandna nkunu apostli f'nofs ix-xogħol tagħna u r-realtajiet umani kollha li fihom aħna imsejħa biex inġibu lil Alla. Il-Madonna hija r-Reġina tal-Apostli, kif ngħidula fil-Latanija tar-Rużarju. Ejjew nitolbu lil Marija
biex tallimna nassistu b'mod attiv il-missjoni tal-Knisja għas-salvazzjoni tad-dinja. Din hi x-xewqa li ġar f'qalbu San José Maria Escrivá li nqiegħdu lil Kristu fiċ-ċentru u fl-erq ta' kull attività umana, f'unjoni mal-Knisja kollha. Talba, Omulej, indawwart lil San José Maria Escrivá u rejtu kif isir aktar bħal ibnek Ġesu f'din id-dinja permezz tal-attivitajiet ordinarji ta' kuljum u għallem dan fil-Knisja. Għatina li bl-interċessjoni u l-eżempju tiegħu nistgħu permezz tal-ħidma tagħna ta' kuljum niġu iffurmati fuq ix-xbija ta' Ġesu ibnek. Nitolbuk dan bl-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen.